Sidna Ġesu għallimna nitolbu lil missierna fis-smawiet u fost affarijiet oħra għalilna biex nitolbuh aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Għandna bżonn il-maħfra. Għandna bżonn il-maħfra ta' kuljum għax kuljum nidimbu. U Ġesu għaqqad din it-talba mal-petizzjoni għal ħobżna ta' kuljum. Skemm għandna bżonn li kuljum nieklu nitolbuh biex jipprovdilna x'nieklu, fl-istess ħin għalilna wkoll biex nitolbuh jaħfrilna. Issa interessanti li Ġesu għaqqad il-maħfra tal lilna għaqqada mal-maħfra tagħna lejn xulxin. Irridkom tinnotaw il-kelma bħalma ħafrilna dnubietna bħalma naħfru li min hu ħati għalina. Bħalma qegħdin nikkomparaw oġġett ma' ieħor. Qegħdin inkejlu ħaġa ma' oħra. Palli kieku t-tifel jgħid lill-ommu mama, għatini tortellini bħalma tajt lill-oħti. X'qed jgħidilha? Għatini ikel daqskemm tajt lill-oħra. Mela meta qed ngħidu lill-Alla ħaffilli dnubieti bħalma jien ukoll naħfer ħadd ieħor, effettivament qed ngħidlu daqskemm jien naħfer daqshekk ieħor iridek taħfilli. Mela jekk jien naħfer, Alla jaħfilli. U jekk jien ma naħfirx, Alla ma jaħfillix. Tajdi jibsa. Imma vera. Għaliex Ġesu stess, kif appena jgħid it-talba tal-missierna, jagħmel kummentarju hu x'rid ifisser u jgħid hekk. Għax jekk taħfru lil bnedmin ħtijiethom, jaħfrilkom ukoll missierkom li hu fis-smawiet. Iżda jekk ma taħfrux lil bnedmin ħtijiethom, lanqas missierkom ma jaħfrilkom ħtijietkom. Mhix diffiċli biex tifhimha. Forsi hija ftit iktar diffiċli biex twettaq. Però jiena bħala ħuti irrid nappellalkom dalgħodu. Ħares ħarsa fik innifsek. U wara jekk hemm xi rusa, nuqqas ta' maħfra li għadek iżżomm f'qalbek għal dak jew għal ieħor. Inti biss taf. Inti quddiem Alla. Għaliex għandek tibqa' iżżomm f'qalbek u tċaħħad lilek innifsek mill-maħfra ta' Alla? Għaliex tibqa' iżżomm kontra għajrek u tistieden is-sawt u d-dixxiplina ta' missierek. U d-dwejja u d-dulur li d-dnub tiegħek mhux maħfur ikollu f'ħajtek. Aħfer. Aħfer mill-qalb. Ejja, hu, kul mill-ħobs u mill-inbit ta' din il-mejda. Li aħna nagħmluh b'tifkira tal-mewt u s-sagrifiċċju ta' Kristu għal maħfra ta' dnubietna. Imma qabel tiekol, qabel tixrob, aħfer mill-qalb lil għajrek u l-barka ta' Alla tkun fuqek.